Permezz ta' ċerimonja ta' ħamis ix-xirka jingħata bidu għat-tridu tal-Għid, 3 ijiem li matulhom infakru l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu Kristu sa' ċelebrazzjoni tal-qawmin tiegħu mill-mewt fl-Għid il-Kbir. Aktar kmieni filgħodu saret iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija fil-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta, kon ċelebrazzjoni solenni li tmexxiet mill-Arċisqof Charles Scicluna flimkien mas-saċerdoti tad-Dijoċesi. Waqt din il-quddiesa saret il-konsagrazzjoni ta' żjud qaddisa li mbagħad jintużaw fil-parroċċi kollha madwar Malta fiċ-ċelebrazzjonijiet tal-Magħmudija, tal-Griżma tal-Isqof u tal-Griżma tal-Morda. Dan apparti li s-saċerdoti ġeddew il-wediet tal-ordinazzjoni. Tridu intom iġġeddu quddiem l-isqof tagħkom u quddiem il-poplu qaddis ta' Alla il-wedijiet li darba għamiltu. Fil-jum ta' ħamis ix-xirka l-knejjes filgħodu ma fetħux u allura din kienet l-uniku ċelebrazzjoni ewkaristika. Sabiex imbagħad fiċ-ċelebrazzjoni ta' filgħaxija il-parroċċi kollha fakru it-twaqqif tal-Ewkaristija mqazza. Fl-istess quddiesa ta' ħamis ix-xirka sar il-ħasil tas-saqajn li jfakkarna fil-mument li fih Ġesu ħasel saqajn l-Apostli qabel ma beda it-triq tal-Passjoni. Intant eżatt wara ċ-ċelebrazzjoni ta' ħames ix-xirka bdew il-visti fil-knejjes b'talb illi jsir quddiem l-artal ta' repożizzjoni li jkun imżejjen b'mod solenni. L-istess visti tradizzjonali jkomplu l-ġimgħa filgħodu sabiex imbagħad fit-tlieta ta' wara nofsinhar issir it-tifkira solenni tal-Passjoni u l-mewt ta' Ġesu. Fuq kollox dawn huma ġranet li jwaħdu l-kultura reliġjuża ma' tradizzjonijiet antiki fosthom id-daq ta' ċuqlajta, is-sawma fil-jum tal-ġimgħa, in-noti tal-marċi funebri u l-purċissjonijiet li joħorġu minn diversi parroċċi madwar Malta u Għawdex.